L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ssostni li jippropju l-Kostituzzjoni li tesiġi li l-Parlament għandu dritt u l-obbligi li jiskrutinja l-operata uffiċjali bħal Chief of Staff tal-Prim Ministru. Dan sostnieh il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal-ħidma fil-Parlament Mario De Marco meta kien qed jitkellem dwar il-mozzjoni biex tibdel ruling tal-Speaker dwar mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Dawn is-26 artikolu tal-ogħla liġi ta' pajjiżna tal-Kostituzzjoni ma hemm l-ebda artiklu, ma hemm l-ebda subartiklu, ma hemm l-ebda paragrafu, neġa' nirrepeti, l-ebda limitazzjoni fuq dak li jista' jiġi diskuss f'din il-Kamra tagħna ta' Deputati. Id-dibattitu beda mill-ewwel bil-kelliema tal-Gvern jinqabdu ma jgħidux il-verità u Bowen Bonnici imgiddeb mill-eks deputat Laburista. L-Oppożizzjoni flok għamlet ħilita biex din issir, rat kif għamlet. U ma nafx m'għamlitx f'kull stadju fil-House Business Committee fej pruvat it-tawwal kemm jista' jkun din il-mozzjoni meta tiġi diskussa. Fil-House Business Committee li kont fiha l-ħin kollu fl-ebda mument l-Oppożizzjoni ma pruvat it-tawwal biex din il-mozzjoni tiġi diskussa. L-Oppożizzjoni ridna illi bejn din il-mozzjoni u l-mozzjoni tiegħi id-diskussjoni tingħata mqar 4 ijiem sabiex min qed isegwina llum jifhem, jiddibatti, janalizza u jipparteċipa magħna f'din id-diskussjoni nazzjonali li ma tiqafx mal-ħitan tal-Parlament, Mr. Speaker. Ix-Shadow Minister għall-Intern Jason Azzopardi tkellem dwar l-iskandlu tal-kumpaniji sigriti ta' Keith Schembri u l-ħabi marbut magħhom. In-Nexia kumpanija lokali insistiet fuq l-anonimità, anonymity. Matul il-proċess kollu, jekk ma kien hemm xejn ħażin, għalfejn tinsisti fuq l-anonimità? Jiena jgħidu illi jaħbi minn għandu x'jaħbi. Dal-anonimat kollu, dal-ħabi kollu. Mela mhux biss ma nfetaħx Malta, mhux biss infetaħ in-naħa l-oħra tad-dinja, u mbagħad terġa' tpoġġa ġo kumpanija oħra f'New Zealand. Anonimat, ħabi. Id-Deputat Nazzjonalista Francis Zammid Dimek ikkritika l-mod kif Keith Schembri opera flimkien ma' Ministru tal-Gvern. Aħna għandna dritt insaqsu mela Chief of Staff l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, jew Chief of Staff li qed jiftaħ negozju ġdid u li kellu wkoll emails li saqsu jekk dan hux joint venture ma' wieħed mill-Ministri. Mela inti jista' jkollok Chief of Staff għand il-Prim Ministru b'relazzjoni iktar speċjali minn wieħed mill-Kabinett. Fid-diskors tagħha, id-Deputat Indipendenti Marlene Farrugia ikkritikat bil-qawwi il-fatt li ma ttieħdux il-passi meħtieġa. Għad forsi mela il-Prim Ministru jieħu passi? U jekk il-Prim Ministru ma jieħux passi, forsi il-Pulizija tieħu passi? U jekk il-Pulizija laqqas ma ħadet passi, mela forsi il-Kummissjoni ta' kontra l-korruzzjoni tieħu passi? Għattu jekk forsi laqqas li ma tieħu passi, l-FAI jew l-awditjar fl-uffiċċju tal-OPM tieħu passi. U ħadtux passi intom, daqshekk ħadu passi dawn. Tul id-dibattitu, il-kelliema Laburisti iddefendew bisħieħ l-operat ta' Keith Schembri u wħud minnhom anke faħruh għal mod kif jopera u għall-effiċjenza li juża. Ministri Laburisti anke sostnew li Keith Schembri qed jagħti servizz lil pajjiż fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fit-tmiem is-seduta l-mozzjoni m'għaddiex b'35 vot kontra u 30 vot favur biex bekk il-mozzjoni diskussa fis-seduta tal-erba' se tkun dik ta' ċensura fil-Prim Ministru Joseph Muscat imresqa mill-eks deputat Laburista Marlene Farrugia. Fi-stqarrija b'reazzjoni għal vot il-Partit Nazzjonalista għall-deputati tal-Gvern ta' Joseph Muscat ivvutaw biex il-Parlament ma jkunx jista' jagħmel skrutinju ta' Emil Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Il-vot tal-membri tal-Gvern ifisser li l-mistoqsijiet li qed jagħmel il-poplu Malti wawċi li ma mistoqsijiet setgħu jagħmlu d-deputati parlamentari se jibqgħu mhux imwieġba, sostna il-Partit Nazzjonalista.